Il-ħamis 5 ta' Jannar, il-Knisja Kattolika selmet għall-aħħar darba lill-Papa Emeritu Benedittu 16 li kien il-kap tal-Knisja Kattolika bejn l-2005 u l-2013 sakemm irreżenja u miet is-Sibt li għadda l-aħħar jum tas-sena fl-età ta' 95 sena. Il-funeral sar fil-pjazza ta' quddiem il-Bażilika ta' San Pietru u huwa stmat li preżenti għalih kien hemm madwar 50,000 persuna. Il-funeral beda għal ħabta ta' 9:30 ta' filgħodu. Bil-Papa Franġisku, is-suċċessur ta' Benedittu, jikkonċelebra din l-aħħar tislima. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et cum spiritu tuo. Preżenti kien hemm diversi dinjitari. F'isem pajjiżna kien hemm l-Arċisqof ta' Malta, il-Monsinjur Charles Scicluna, u anke l-Ambaxxatur ta' Malta għas-Santa Sede Frank Zammit, kif ukoll il-Maġistrat Joe Mifsud. Preżenti wkoll kien hemm diversi qassisin u sorijiet minn kull rokna tad-dinja u anke diversi kardinali fosthom il-Kardinal Malti Mario Grech. Għal dan il-funeral li ġiet animata mill-Kor tal-Kappella Sistina kien hemm mistednin uffiċjalment biss, delegazzjonijiet mill-Italja u mill-Ġermanja. Il-Papa Franġisku iddaħħal għal din l-aħħar tislima lill-predeċessur tiegħu f'Siġġu tar-Roti. Fl-omelija huwa sellem il-memorja ta' Benedittu 16 u semma id-dedikazzjoni li kellu il-Papa Emeritu. Il-Papa Franġisku għalaq l-omelija tiegħu b'dan il-kliem: Benedittu, ħabib fidil tal-Arus Divin, jalla il-ferħ tiegħek ikun sħiħ hekk kif tisma' leħnu issa u għal dejjem. Waqt din l-aħħar tislima sar qari b'diversi lingwi, il-Ġermaniż, l-Arbi, il-Portugiż u anke Franċiż. Bej il-jiem ta' 2 u l-4, il-Papa Emeritu kien espost għal qima ta' eluf ta' nies li marru jagħtuh l-aħħar tislima tagħhom fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan. It-tebut tal-Papa Benedittu 16 kien magħmul miċ-ċipress. Mument emozjonali kien fl-aħħar tal-funeral meta il-korteo bit-tebut tal-Papa Emeritu ittieħed fin-naħa tax-xelluk tal-artal fejn kien hemm il-Papa Franġisku bil-wifqa iserraħ fuq bastun isegwi. Hemmhekk il-korteo waqaf u l-Papa taħ l-aħħar barka tiegħu. L-aħħar darba li Papa qaddes il-funeral tal-predeċessur tiegħu kien fl-1802. Dakinhar kien il-Papa Piju VII li kkonċelebra il-funeral tal-Papa Piju VI, il-predeċessur tiegħu. Il-Papa Piju VI kien miet fl-eżilju fejn kien ittieħed mill-ġeneral Franċiż Napoleon Bonaparte fl-1799. Il-Papa Benedittu 16 indifen fil-kripta tal-Papiet taħt il-Bażilika ta' San Pietru, viċin fejn hemm midfun San Pietru, l-ewwel kap tal-Knisja Kattolika. Il-Papa Emeritu indifen fl-istess post fejn kien midfun il-Papa Giovanni Paolo II sal-2011. Il-qabar huwa imħaffer fl-art u s-siġillat b'lapida. F'nofsinhar, iqniepel tal-knejjes madwar Malta u Għawdex daqqgħu mota ta' dieqa. Intant l-4 filgħaxija fil-Konkatedral ta' San Ġwan, l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna ikkonċelebra qudiesa de requiem għal Papa Emeritu Benedittu 16. Ilqa' filena tal-merħla tiegħek fis-sema lil qaddej tiegħek il-Papa Emeritu Benedittu 16 li fuq din l-art għamiltu pedament li jidher tal-għaqda tal-Knisja tiegħek.